Il-President ta' Malta f'komunikat qalet li kien ta' sorpriża għaliha li skopriet li jisimha jinsab Facebook group li fih kien hemm messaġġi ta' mibeda, teddid ta' vjolenza u bullying. Kif saret taf b'dan hija telqet minn dawn il-gruppi immedjatament. Il-President qalet li mingħajr eżitazzjoni hija ddiżassoċjat ruħha minn dawn il-gruppi. Kien id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi fl-aġġornament parlamentari ta' tlieta li qal li l-Prim Ministru Joseph Muscat, il-President ta' Malta u deputati Laburisti huma membri ta' gruppi ta' mibeda fuq il-medja soċjali. Jason Azzopardi sostna li hemm 8 persuni fl-uffiċċju tal-Prim Ministru li huma membri ta' gruppi li jiffumentaw il-vjolenza, din instigazzjoni għal vjolenza kontra politiċi li mhumiex tal-Partit Laburista, dawn huma attakki li waslu għal reat kriminali billi jħajru l-vjolenza. Jason Azzopardi indirizzaw wkoll il-President ta' Malta u qal li din kienet għadha membru tal-grupp anke wara li kien żvelat is-sit ta' mibeda. Min-naħa tagħha l-President qalet li hija tikkundanna dawn il-gruppi u sostniet li f'pajjiżna m'hawnx lok għal dawn it-tip ta' gruppi li jippromuovu l-vjolenza.